Iċ-charter tal-pazjenti li nieda l-Ministru tas-Saħħa iktar kmieni din il-ġimgħa mhux biss intlaqa' tajjeb mill-pazjenti, iżda anke mill-professjonisti li jaħdmu fis-settur. Marija Kutajjar, il-President tal-Unjin Maltija tal-Qwiebel u tal-Infermiera l-MUMN, spjegat kif iċ-charter jirrifletti l-kodiċi tal-prattika. Il-Patient Charter huwa framework għalina affas infassal fuq tmien prinċipji li huma wkoll anke issisien tal-kodiċi tal-prattika ta' ħafna mill-professjonisti jaħdmu fis-settur tas-saħħa. Fil-waqt li qabel kienu biss il-professjonisti li kienu konxi minn dawn il-prinċipji, l-arfien issa huwa estiż b'mod konkret għalant il-pazjenti. Għalina dawn huma sisien sodi ħafna, illa li huma jagħmlu parti anke mill-kura li aħna professjonisti nagħtu lill-pazjenti. Ġifieri għalina li hemm dan il-qafas huwa pass importanti wkoll. Illa li xissanka l-pazjent, mux għax ma kienx, imma l-pazjent qed intuħ iktar saħħa u jaf xi deċiżjonijiet jista' jieħu. Fuq kollox il-Patients Charter tefa' iktar dawl ukoll fuq kemm pazjent jista' jdum biex jingħata l-kura, aspett li fil-passat ma kienx jingħata każ. Bil-waiting lists kull ma jmur dejjem jiżdiedu, issem rimedju ta' operazzjoni fil-privat jekk iż-żmien ma jinżammx. Kemm jien bħala pazjent, kemm individwu bħala pazjent jista' jdum. Ġifieri anka fih innifsu nimniżel u hemmhekk qed ittik iktar saħħa inti bħala individwu bħala dak li jkun ikun pazjent li jaraf kemm jiena suppost indum u skont dawk il-linji gwidi issa d-dipartiment irid jeksja fuqhom. Bħal kull ħaġa oħra drittijiet iġibu magħhom dmirijiet u skont Kutajjar il-Patients Charter mhix eċċezzjoni bil-President tal-Unjin tal-Infermiera tappella lil pazjenti ħares lejn dawn ukoll.